Wara l-proċessjoni ta' tqarbin, meta aħna nirċievu lil Ġesu ġewwa fina u naħseb tajjeb li nżommuha f'moħħna li t-tqarbin mhux kapriċċ, mija grazzja kbira li Alla qiegħed jagħtina u kif wissina tajjeb San Pawl li tajjeb li wieħed jara f'liema dispożizzjoni jkun biex jirċievi l-Ġesu ġewwa fih, għaliex inkella minflok ta' ġid jista' jservina ta' deni, aħna mistiedna għal pratikament l-uniku mument ta' silenzju u riflessjoni u talb personali fil-quddiesa kollha kemm hi. Meta aħna ninġabru b'Ġesu ġewwa fina biex inkunu nistgħu nikkomunikaw miegħu personalment għalih huwa mument ta' grazzja tremenda li Alla b'dak kollu li hu kif tallimna dejjem anke mill-klassijiet ta' meta konna żgħar bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità tiegħu jinsab jgħammar ġewwa fina għal ftit tal-ħin, hekk din il-grazzja kbira li aħna ninġabru ma' dan Alla tagħna biex mhux biss ngħidulu dak li għandna bżonn għaliex niftakru li Alla jaf x'għandna bżonn qabel aħna jkollna bżonnu fil-fatt, imma biex aħna nisimgħu jikkomunikalna dak li hu jixtieq jagħtina, l-grazzi kbar li huwa jagħtina, kull idea li jagħtina Alla b'mod speċjali f'dan il-mument partikolari tal-quddiesa hija grazzja kbira tiegħu, hija stedina tiegħu biex aħna nitilgħu skaluna oħra fis-sellum tagħna għall perfezzjoni għall qdusija. Fil-fatt hekk interessanti wkoll li l-quddiesa tagħlaq immedjatament wara t-tqarbin, m'hemmx ħafna wieħed xi jgħid jew wieħed xi jitlob wara li l-ġemgħa tkun irċeviet l-Ewkaristija ġewwa fiha. Donnu l-Knisja tħoss li hemm ċerta urġenza biex dak li rċevejna ma jibqax magħluq bejn dawn l-erba' biħilan tal-Knisja ma joħroġ u jidher barra fl-emil u fil-ħajja tagħna. U allura wara t-tqarbin jista' jkun hemm xi ringrazzjament u nagħmel enfasi għandu jkun ringrazzjament, għandu jkun ratta ħartana lil Alla b'mod speċjali għal din il-grazzja kbira li għadna kemm irċevejna. Ikun hemm talba qasira ngħidula t-talba ta' wara t-tqarbin hija waħda mit-tliet talbiet prinċipali tal-quddiesa, waħda fil-bidu tal-quddiesa meta bdejna minn dan l-istess post dik li qednilha l-kolletta, it-talba li tagħlaq l-offertorju ngħidula t-talba fuq l-offerti u din it-talba ta' wara t-tqarbin. Imbagħad iċ-ċelebrant jagħtina l-barka tiegħu. Iselmilna il-mulej magħkom u jberikna fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Aħna ma ngħidux il-kliem miegħu, aħna nagħmlu s-sinjal tas-salib biss u nwieġbu Amen. Importanti ħafna t-tislima tal-aħħar tas-saċerdot. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mhux morru għejxu fil-paċi ta' Kristu, dik se nagħmluha għax għandna din il-garanzija li rċevejna lil Alla ġewwa fina, aħna se nkunu fil-paċi tiegħu. Imma it-tluq tagħna minn hawnhekk se jkun tluq f'din is-serenità li jagħtina Alla, f'dan is-sliem li aħna tlabna liha qabel it-tqarbin. It-tluq tagħna minn hawnhekk din il-mixja li aħna ħanibdew biex aħna nkomplu l-ħajja tagħna fil-mod kif aħna ngħixu fil-familji fuq il-postijiet tax-xogħol, il-ħajja tagħna kollha kemm hi tkun maġuna fis-sliem ta' Kristu u dan is-sliem li jgħinna biex dak li aħna għexna hawnhekk il-liturġija l-qima tagħna lil Alla, is-smieħ tal-kelma li hu spjegalna li hu waslilna s-sem tiegħu fil-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ma jibqgħux sempliċement mument, ma jibqgħux spazju ta' ħin limitat fil-ħin tal-quddiesa f'dik in-nofsija 3/4 li nkunu għexna hawnhekk, imma jgħinna ngħixu l-ħajja tagħna ta' dixxipli ta' Kristu kollha kemm hi. Ġesu li jagħtina lilu nnifsu fil-kelma, Ġesu li jagħtina lilu nnifsu fil-preżenza tagħna flimkien, Ġesu li jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija, qiegħed joħroġna minn hawnhekk b'dak is-sliem li jiddisponina biex dak kollu li aħna niltaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna ma jkissrilniex l-għena ta' qalbna, għaliex jekk aħna nirrealizzaw ħaġa aħna u ngħixu l-Ewkaristija hija din. L-għena li jagħtina Alla hija għena li tibqa'. Hija għena li ma joħodilna ħadd taqqas l-inkwiet, laqqas il-problemi li niltaqgħu magħhom fil-ħajja, għax hija għena li tagħmmar f'qalbna, li ġejja minn Alla, li ġejja mill-imħabba tiegħu. U allura hawnhekk il-liturġija ma tibqax sempliċement rit qatt ta' qima li aħna nagħmlu lil Alla flimkien, imma ssir din l-esperjenza ta' aċċettazzjoni tal-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna, imħabba li aħna mbagħad mistednin biex ngħixu fid-djakonija tagħna.
fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin għaliex kif Ġesu stess qalilna dak li għamel hu magħna meta ħasel riġlejn id-dixxipli tiegħu idihom naddafhom ippreparahom għall-ikel. Aħna mistednin biex il-liturġija dan il-qadi tagħna ngħaddu biex ngħixuh konkretament bejnietna billi naqdu u nħobbu lil xulxin.